Eluf ta' Maltin u Għawċin u turisti nsabu lesti biex jiċċelebraw il-miliet permezz ta' ikla f'xi ristoranti jew inkella f'xi lukanda. Dan iż-żmien huwa fost l-aktar impenjattiv fil-kċejn tal-lukandi fejn il-kokijiet u d-dulċiera ikunu biżla jħejju dawn l-ikliet speċjali. Lejlet il-miliet huwa njużar lukanda ewlenija f'San Ġiljan fejn ġew osservati mill-qrib it-tħejjijiet għal dawn l-ikliet. Mal-irfisna fil-kċina stajna ninnutaw attività kbira fejn bla dubju jiddomina l-ikla tal-miliet id-Dondjan. Iltqajna ma' Rodrik Vella li huwa l-Executive Head Chef tal-Lukanda li dawaqna ftit minn dak li hemm imħejji għal-lejliet il-miliet u għal-jum il-miliet. Hemm ħafna affarijiet għaddejjin bħalissa kif qed tara warajja ġifieri kċina biża ħafna għaddejja ma jonqos id-Dondjan il-miliet u għandna buffet għaddej preparazzjoni għalih plus ikla oħra fir-restorant ta' fuq. Hemm ħafna għaddejjin, hemm il-ħelu għaddej ħafna. Kull min jaħdem fis-settur turistiku fil-lukandi u fir-ristoranti b'mod speċjali dawn il-ġranet iqattom il-bot mill-eżistijaw. Ifhimni issa għaddew naqas żmien u għalija issa normali. Hija tħossha xorta, però dak x-xogħol tagħna ma jkollokx is-sapport tal-familja ma tagħmel xejn, jiġifieri naħseb issa drawni li fil-miliet u l-ewwel tas-sena ma nkunx magħhom. Sfortunatament. Waqt żjara li għamel fl-istess lukanda l-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo ra bajnejh ix-xogħol li jkun qed isir f'dawn il-jiem u tkellem magħna dwar dan iż-żmien tas-sena u triq il-qudiem. Dan iż-żmien tas-sena ġie fit-tmiem ma' sena rekord għal-qasam turistiku ta' pajjiżna. Sena li matul rnexxielna nilħqu ir-rekords ta' qabel il-pandemija u qbiżnihom fejn kellna rekord fin-numru ta' viżitaturi, in-numru ta' guest nights u anke n-nefqa tat-turiżmu fl-ekonomija Maltija. Qed naraw kif dan iż-żmien tas-sena huwa wkoll wieħed li baqa' għaddej bix-xogħol u allura qegħdin nilħqu s-sostenibilità sabiex ikollna turiżmu sostenibbli matul is-sena kollha bil-għana li jkollok il-lukandi u ristoranti li jibqgħu għaddejjin jaħdmu anke f'dawn iż-żminijiet sabiex bekk imbagħad jippreparaw għas-sena d-dieħla fejn jidher biċ-ċar li ser ikollna sena oħra b'saħħitha daqs dis-sena jekk mhux iktar minn din is-sena bil-għan illi nkomplu aħna nollu l-impatt pożittiv ekonomiku illi għandu dan is-settur għal pajjiżna.